Fl-aħħar sigħat fiequ 156 persuna oħra mill-coronavirus f'pajjiżna u feġġew 283 każ minn fost 3799 test. Dan ifisser li 92.6% tat-testijiet li saru ġew negattivi u 7.4% ġew pożittivi. Sa issa fiċ-ċentri tat-testjar f'pajjiżna saru aktar minn 717,000 test. Fl-istess waqt mindu bedejna tal-vaċċin kontra l-COVID-19 f'Malta ingħataw 89,946 tilqima. Minnhom aktar minn 31,000 persuna ħadu t-tieni doża. Intant fl-aħħar 24 siegħa mietu tliet persuni fl-Isptar Mater Dei li kienu pożittivi għal COVID-19, żewġ tirġiel ta' 47 sena u 69 sena u mara ta' 76 sena. Fil-buletin mediku ta' kull nhar ta' ġimgħa, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmin Gawci qalet li bħalissa f'Malta jingħataw it-tliet vaċċini approvati mill-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini, fosthom l-AstraZeneca li sa issa kienet qed tingħata lil dawk li għandhom sa 65 sena. Il-Professur Gawci ħabbret li b'effett mill-ġimgħa l-AstraZeneca se tibda tingħata lil persuni li għandhom sa 70 sena. Riċerka ħarġet wara bqajna nsegwa aħna wkoll li anke l-AstraZeneca tkun qiegħda toffri dik l-informazzjoni li aħna għandna bżonn li bl-informazzjoni li hemm bżonn dwar l-AstraZeneca li din hija tilqima wkoll li hija effettiv ħafna. Infatti nafu wkoll li hija efficacy ħafna għolja tagħha f'nies li huma anke anzjani. Allura, min-naħa tagħna anke ddiskutejna mal-Advisory Committee on Immunization Policy u rajna li hemmhekk hemm lok allura bbażi tal-evidenza li għandna li din ukoll l-AstraZeneca issa inwesswew l-użu tagħha u nistgħu nibdew nużawha wkoll sa etajiet sa 70 sena. Dan se jwassal biex fil-ġimgħat li ġejjin jibdew jitlaqmu daw kollha li għandhom 60 sena jew aktar. Bil-Professur Gawci qalet li dan il-grupp huwa pjuttost kbir u l-persuni fih se jirċievu l-istediniet biex jitlaqmu fi żmien li ġej. Qed nibagħtu għal dawk il-grupp ta' persuni li huma bejn 60 u 70 sena u parallel magħhom ukoll għandna t-tilqim ta' dawk il-persuni li huma il-fuq minn 75 up to 80 years. Għaliex dawk il-persuni li huma il-fuq minn 70 sena jistgħu jieħdu biss il-Pfizer vaccine u dawk li huma inqas minn 70 sena ikunu jistgħu jieħdu l-AstraZeneca. Il-Professur Gawci qalet li n-numru ta' każijiet fid-djar tal-anzjani qegħdin stabbli fid-dawl li l-maġġoranza tar-residenti u l-ħaddiema issa tlaqmu. Il-Professur Gawci rimarkat li l-età medja ta' persuni li ħadu l-infezzjoni din il-ġimgħa kienet ta' 38.9, xi ħaġa pożittiva li fi kliem is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika turi li l-anzjani u dawk l-aktar meqjusa vulnerabbli fis-soċjetà qegħdin jiġu protetti bil-vaċċin.